Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla. Jew aħjar ħenjin aħna li jilqajna din l-istedina. Jew nitolbu maħfra l-ħtijietna biex din il-laqa tagħna madwar din il-mejda tal-ikla tal-għid, l-ikla tal-imħabba, aħna nħossu tassew l-imħabba ta' Alla lejna, magħna u fuqna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddu lek ħajr għal glorja kbira tijek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bil-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs. Intu waħdek mulej, intu waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek. U għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak kollu li huwa tajjeb fina. U tħarrisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq infakkar ukoll li llum f'dan il-weekend huwa l-aħħar weekend tax-xahar u l-ġbir li jsir fil-quddies se jmur kollu biex jinġabru l-ispejjeż meħtieġa għad-dar tal-irtiri. U għalhekk inħeġġeġkom biex tkunu ġenerużi bħal dejjem. Grazzi. Sorjali, o Alla, int ħejjej dar għal-fqajjar. O Alla, int ħejjej dar għal-fqajjar. Il-ġusti jitennew qoddim Alla, jifirħu jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ qoddimu. O Alla, int ħejjej dar għal-fqajjar. Missier l-tima u d-difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti id-dar lil dawk li huma weħidhom u l-ħabsin bir-risq joħroġhom. O Alla, int ħejjej dar għal-fqajjar. Xita bil-kotra inti bat, o Alla, fuq l-art wirt tiegħek u meta kienet bilaċ int ħjejta. Il-poplu tiegħek għammar fija fit-tjubitek, o Alla, għal-fqajjar ħejjejta. O Alla, int ħejjej dar għal-fqajjar. It-tieni lezzjoni. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj.
len dak is-swiet u d-dlam u rrifnu, len dak id-daq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħu talbu bil-ħerqa biex ma jkellimhomx aktar. Imma intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sijon u lejn il-belt ta' Alla il-ħaj li hi Ġerusalemm tas-sema. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġema ferriħa, lejn il-ġema ta' għoliet ewlenin li l-sinhom u miktub fis-sema, lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu il-medjatur ta' patt ġdid. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi il-mulej u talmu minnu għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu u huma għadu għajnejh fih. Billi raba għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, għalilhom din il-parabbola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa tat-tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati il-post lil dan. U int imbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu il-post tal-aħħar. Għal kuntrarju, meta tkun mistieden, mur ixteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li jistiednek jgħidlek ħabib, itla f'post aktar il-fuq. U dan ikun ġieħ għalik quddiem dak kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għaliex kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Imbagħad qal ukoll lil dak li kien stiednu. Meta tagħti l-ikla jew pranzu, tistedinx lil ħbiebek jew lil ħutek jew lil qrabatek u anqas ġirinonja għax għandhom nejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kuntrarju, meta tagħmel ikla, stieden il-foqra, il-matubin, it-sopop u l-omja u ħieni jint għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma jroddulek Alla meta l-ġusti iqumu għal ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Jiena naħseb li iċ-ċavetta biex nifhmu tajjeb din il-kelma li l-mulej qalilna huwa il-versett tal-Vanġelu fejn il-mulej għedna dawn il-kelmiet. Il-mulej jgħid, ta'almu minni, għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Din il-laqa ta' Ġesu waqt din l-ikla ma' dan il-Fariżew u ma' sħabu kien hemm il-mistednin. Dak li jgħid f'din l-ikla ma jgħidux Ġesu biex jikkmanda, imma jgħidhom għax dik l-ikla dak li seħħ mija xejn għajr ħajtu.
X'jgħidilhom hawnhekk? Jgħid żewġ affarijiet, żewġ punti. L-ewwel ħaġa qed jgħidilna tfittxux l-ewwel post. Ma jfissirx li ma jkollokx stima tiegħek innifsek ta'. Imma Ġesu qed jgħidilna kif ngħid il-Malti, ibqgħu saqajkom mal-art, terfax rasek. Għaliex min ifittex l-ewwel post u rrid leader x'ifisser? X'qiegħed ifittex? Qiegħed ifittex lilu nnifsu. Ġesu x'għamel? Ma fittix lilu nnifsu. San Pawl jgħidilna u li kien Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżża minn kollox u sar bniedem bħalna. It-tieni ħaġa xi jagħmel Ġesu lil dak li stiednu. Meta tistieden il xi ħadd tal-ikla, tistiedenx lil qrabatek, il-ħbiebek, il-onja. Ma jfissirx hawnhekk qed jgħidilna ma nistiednux il-familjari Alla ħares. Isbaħ xi ħaġa x'inhi anke qegħdin f'dan iż-żmien ta' vaganzi. Kemm xi ħaġa sabiħa tara l-familji jiltaqgħu flimkien u noħorġu niklu flimkien. Hawnhekk qed jgħid l-iskop inti għalfejn tistieden in-nies. Oqgħod attent li inti min tistiednu għax bejnietkom hemm verament rapport ta' imħabba u mhux għaliex tistieden biex imbagħad għada pitada ħajjistiednu lilek biex inti tkun mistieden. Il-linja hija fina ħafna, irqiqa ħafna. Imma f'dan l-aġir jien aktar milli qed nitfa' ħarsti fuq il-minstedint qed nitfa' ħarsti fuq innifsi. Għax jien qed ngħid mela l dan ħanistiednu biex issa mbagħad hu jistedinni. Mela min hu iċ-ċentru ta' dak li qed tagħmel huwa jien. Għalhekk Ġesu jgħidlu stieden il-foqra, stieden min lilek ma jistax iroddlok xejn. Biex inti dak li għamilt ikun xhieda vera li qalbek tixbaħ il-qalbi. Int bniedem li tħobb. Għax l-imħabba kif jgħidilna anke San Pawl ma tfittiex dak li huwa tagħha. Intom araw ftit intom eżies familji. Kemm sagrifiċċji tagħmlu? Għalfejn tagħmluhom? Mhux għax imbuttati mill-imħabba? Fil-familja meta jibda l-inkwiet anke bejnietna? Meta nibdew inħarsu lejn nfusna u mhux jien inħares lejk. Meta nibda ngħid jien hawnhekk tiegħi, dan irridu jien trid tagħmel dan. U mhux meta nibdew ngħidu dan tagħna. Fil-ħajja ta' żwieġ, f'kull ħajja, il-jien, ir-raġunament ta' moħħna irid jinbidel f'aħna. Anke jien bħala saċerdot. Sakemm jien nibqa' nirraġuna u ngħid għax jien irrid nagħmel hekk, le. Aħna. Dan il-Vanġelu ifakkarni f'esperjenza sabiħa li għext anke meta kont Ruma. Fejn il-kappillan li kont miegħu għal 10 snin sħaħ kien jagħmel ikla għall-foqra. Konna nitemgħu kull nhar ta' tnejn madwar 1400 ruħ, 500 ruħ, u nhar ta' ħamis għax kien hemm parroċċ oħra kienet tiftaħ ukoll il-bibien tagħha madwar 800 ruħ, 700 ruħ. U jiena niftakar dawn in-nies
kienu joħorġu mimlijin ferħanin u kontenti. Imma darba minnhom ġie fuqi wieħed u tani wieħed ieħor xi 100 euro. Għalli jien sinjur isemmuha, għalli jien biex nikol għandi flus, għalli jien ma jien waħdi, għalli jien ġejt nikol ma dawn in-nies għal kumpanija sabiħa tagħhom. Araw xi sbuħija. Għaliex x'inhu dak li jkabbar il-bniedem? X'inhu dak li jolli l-livell tiegħi u tiegħek? Minn kemm jien kapaċi jinħares bimħabba lejn l-oħrajn. U mhux kemm jien inħares lejn nifsi. Mhux kemm jien nara biex nidher aħjar mill-oħrajn. Intom araw ftit. Minix ħanallimkom jien tgħiduli intom. Kieku biss fostna tonqos il-pika kemm inkunu aktar ħenjej. Intom tafu li dal-aħħar sar stħarriġ ukoll kien anke fl-aħbarijiet fejn il-poplu Malti ġie meqjus bħala wieħed mill-aktar popli li huwa rrabjat. Għalfejn din ir-rabja ġo fina? Nistaqsu ftit. Mhux għax forsi aħna għandna ġo fina dik il-pika li rridu nirbħu fuq l-oħrajn. Li jien irrid inkun aħjar minnek. Li jien irrid inkun fuqek. Araw is-sabiħ ta' din l-ikla eżies. Għalhekk Ġesu bir-raġun kellu jgħid tgħallmu minni, kunu wixbħuni. Ġesu anke meta ġie fostna eżies ma kienx jagħmel l-ikliet imma kien ifittex il-fqir, il-batut, il-għani, kemm huma sbieħ il-kelmiet tas-salm. Xedna aħna u Alla int ħejjejt dar għal-fqir. Xtejt il-Madonna fil-Magnificat. Jiena mimlija bil-ferħ, kontenta, mhux għax tant jiena sirt Omm Alla, ma semmijiex dik, imma tgħid għax il-mulej xeħed ħarstu fuq ix-xejn tiegħi. Iva eżies, il-mulej jixħed ħarstu fuq iċ-ċkejken. U għalhekk iċ-ċkejken jintrefa' għax huwa l-mulej li jerfgħu, huwa l-mulej li jimla l-qalbu bil-ferħ. Ejjew nitolbuh din il-grazzja l-mulej eżies. Ejjew nieħdu eżempju ta' din l-ikla. Hawnhekk ma' ħadd minnu l-ewwel u t-tieni, il-kol kemm aħna l-istess. Tantu hekk fil-bidu tal-quddiesa wara li s-saċerdot isellmilna fl-isem l-imħabba ta' Alla f'isem it-Trinità x'jgħidilna. Ma jgħidilkomx ħuti għarfu n-noqqasijiet tagħkom. Ma jgħidx hekk, imma x'ngħidu? Ħuti ejjew narfu n-noqqasijiet tagħna. Ejjew narfu li aħna l-koll l-istess midimbin. Ejjew narfu li aħna l-koll kemm aħna qegħdin l-istess livell u għandna bżonn il-ħniena u l-imħabba ta' Alla. U għal 3 darbiet ngħidulu mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Dan huwa s-sabiħ eżies. Imma raw ftit ħajġri f'din l-Ewkaristija. Min ħejja l-Ewkaristija? Min ħejja dan il-kliem? Jien, hija l-kelma tal-mulej. Huwa l-mulej li qiegħed ikellem lili u lilek. Huwa l-mulej li qiegħed jilqani
u mhux biss jilqani, imma minn hawn u ftit ieħor u se jgħaddi fostna, se jiġi fina. Mhux ħajjiġi iservina, imma hu stess ħajsir ikel għalina. Don Tonino Bello isqof ta' Molfetta hawnhekk għallija miet ftit ta' snin ilu, minix sejjer żball xi 28 sena ilu jew inqas, li diġà hemm ukoll il-kawża għall beatifikazzjoni tiegħu miftuħa darba fin-notice board tal-Knisja taf x'waħħal, taf x'kitbilhom biex in-nies dieħla l-Knisja tara. Jien nidħol fil-Knisja mmur għall-quddiesa għall-Ewkaristija biex wara li nikol il-ħobs maqsum, meta noħroġ barra jiena wkoll insejr ħobs maqsum Ewkaristija għall-oħrajn. Il-mulejliju li lilek qed jaqdina biex jiena u int nitgħallmu wkoll naqdu lil xulxin b'imħabba. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jewħudi, fiduċja kbira f'din l-imħabba li Alla wera lejna. U l-istedinna għal din l-ikla tiegħu inġeddu il-fidi tagħna fih. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies, fi Kristu Ġesu Alla urjena l-imħabba li hu għandu lejna. U iħares dejjem lejn iċ-ċokon tagħna, lejn ix-xejn tagħna, u les dejjem li jaqdina biex jerfana. Ejjew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja, għall-insara, biex il-kol kemm aħna nkunu tassew xhieda ħajja ta' Kristu, il-qaddej tal-umanità, nitolbu. Nitolbu għall-gvernijiet tad-dinja kollha sabiex dejjem jaħdmu favur il-ġustizzja u l-paċi biex hekk kull bniedem jgħix fid-dinjità tiegħu. Nitolbu. Għalina l-koll il-mistiedna għal din l-ikla tal-mulej biex quddiem l-imħabba ta' Alla lejna aħna wkoll bħalu insiru għaddejja ta' xulxin, ħobs maqsum għall-oħrajn. Nitolbu. Missier, inresqu quddiem għajnejk id-dbatijiet u l-biżat ta' ħutna l-morda. Kun inta għalihom ta' sosten u għejnhom biex f'dawk il-persuni li bimħabba jduru lejhom iħossu tassew il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma dejjem jikbru flotja tagħhom lil xulxejn. Nitolbu. Fiskiet,
inresqu it-talb personali tagħna. Missier Qaddis, int li tixħed ħarstek fuq iċkejknin u għal midneb għandek il-maħfra u mhux il-kundanna. Għatina l-Ispirtu tiegħek biex jenna nħarsu mhux tant lejna infusna imma lejn ħutna biex nuruhom imħabbitna li fihom inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej, għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Jiedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis Alla li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex inti fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristus Jiedna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna hawn quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, dan id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet.
Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħna namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina, tal-qawmien u itloħ glorjus tijaw fis-sema, aħna li qegħdin nistennew it-tieni miġġija tijaw, brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rrid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li ser nisaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek. Aħna nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tal-lum tinġabar hawn madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin u għal dawk kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristus Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Għadna kemm kantajna int tmajtni mulej bl-ikel ta' smewijiet. Ma kantajniex u medniex inti ġejt mulej u tajtina x'niklu. Imma inti stess tajtna lilek innifsek. U għalhekk eżies, il-mument ta' wara tqarbin huwa mument importanti ħafna. Fejn fiskiet issa wara li tqarbinna inħallu lil qalbna titkellem ma' dak li qiegħed f'qalbna. Għalhekk inħeġġiġkom biex fiskiet ta' qalbna kull wieħed u waħda minna jagħmel ir-ringrazzjament tiegħu l-innu ta' tifħir lill-Alla għaliex għoġbu isir il-qaddej u l-ikel għalina. Tolbuh fuq kollox biex jenna ħalli aħna wkoll nitalmu. Insiru nixbħuh, infittxu l-umiltà u mhux li nitkabru wieħed fuq l-ieħor. Imma li nkunu nies lesti li naqdu lil xulxin. Fiskiet inresqu ir-ringrazzjament tagħna. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs minn din il-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex aħna wkoll naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Siedna. Xtieq nappellakom u nħeġġiġkom qegħdin fil-vaganzi. Però għal-Mart m'hemmx vaganza, u għalhekk inħeġġiġkom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm. Bħalissa hemm bżonn fl-isptarijiet tagħna aktar boros ta' demm. U għalhekk inħeġġiġkom biex min jista' għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija ħdejn propju l-iskola primarja tax-Xewkija. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nselmu lill-Omna Marija u hekk nitolbuha llum biex dawn it-tliet Avamarijiet jenuna aħna wkoll insiru nixbħuha. Nies għaddejja tal-mulej, umli, xkejknin. U għalhekk ngħidu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.